Ma kuljum li għaddi esponenti tal-Partit Nazzjonalista qed jaqilgħu minn fuq l-istonku tagħhom dikjarazzjonijiet dwar dak li jaħsbu li għamel ħażin Simon Busuttil. Naturalment hemm uħud li biex jagħmlu dan qed jispiċċaw jikkontradixxu lilhom infushom b'mod li qed tkompli toħroġ fid-deher il-kriżi li hemm fil-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn Therese Comodini Kakija qalet li ma kienet idea tajba xejn dik li Simon Busuttil ħatara Shadow Minister għall-Edukazzjoni meta hi kienet membru tal-Parlament Ewropew. Kemm irnexxa l-esperiment li inti Michaela qiegħda Brussels tkun Shadow tal-Edukazzjoni f'Malta? Nista' ngħidlek illi ma kienet faċli assolutament xejn. Illa li inti dejjem għandek isek siq barra. Fl-aħħar snin Comodini Kakija ddefendiet b'mod qawwi l-irwol tagħha bħala Shadow Minister, iżda issa qed tgħid li ma kienitx idea tajba. Meta tiġi biex inti titkellem fil-Parlament, inti m'għandekx il-kelma inti u għandu l-kelma l-kollega tiegħek. Ġifieri kienet għażla ħażina? Kienet daqsxejn għażla kieku jien ma nagħmilx dik l-għażla. Kieku kelli nagħżel naħseb illi le ma nagħmilx il għaliex meta inti għandek shadow trid tagħtih ukoll lil dak ix-shadow iċ-ċans illi jagħti l-aħħar punchline. Comodini Kakija kienet mistoqsija fuq id-drabi li membri tal-Parlament Ewropew Nazzjonalisti marru jitkellmu fil-Parlament Ewropew kontra proġetti tal-Gvern bħall-impjant tal-gass u ċ-ċittadinanza b'investiment. Iżda, għalija ma saret l-ebda ħsara mill-Partit Nazzjonalista. Ma naħsibx li dik hija vera illi il-Partit Nazzjonalista għamel ħsara lil Malta fuq barra. Bħal oħrajn fil-Partit Nazzjonalista, Comodini Kakija issa qed toqgħod attenta li tmiss mill-inqas mat-telfa elettorali. Kienet hi l-awtur tal-programm elettorali tant li kienet hi li preżentatu fil-Kunsill Ġenerali li sar ftit qabel l-elezzjoni kif jidher ċar minn dan il-filmat. Fost il-ħafna proposti li għandu dan il-programm elettorali qegħdin ukoll inwedu illi Ministru taħt Gvern Nazzjonalista ikun qiegħed jaħdem magħhom minn fosthom u mhux minn wara l-iskrivanija. Ħallejt l-ambjent għall-aħħar għaliex il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-ambjent tur il-pedament li fuq huwa mibni dan il-programm elettorali. Iżda, issa qed tgħid li ma kellix taqsam wisq. Jiena nista' ngħidlek il-rwol żgħir li jiena kelli fil-programm elettorali. Jiena 3 snin ilu inħtart mill-kap tal-partit u anka mill-Kumitat Eżekuttiv sabiex immexxi dawk li sejjaħnilhom il-Policy Fora. U quddiem dan l-ar riżultat tal-Partit Nazzjonalista, Comodini Kakija ikkunslat billi qalet li marat ebda konfużjoni fil-Partit Nazzjonalista. Jiena ma rajtx konfużjoni fil-verità.